Kummenti pożittivi minn professjonisti u opinjonisti fir-rigward tal-liġi ġdida tal-IVF, liġi li qed tpoġġi enfasi fuq id-dritt tal-ħajja u l-protezzjoni tagħha. Tkellimna ma' Paul Vincenti, il-kap eżekuttiv tal-grupp Gift of Life, huwa saħaq li l-problemi li tqajmu fir-rigward tal-IVF ġejjin mill-fatt li bħala proċedura twassal għal telfin tal-embrjuni. Biss, sostna Vincenti, permezz ta' din il-liġi ġdida se jkunu eliminati dawk il-proċeduri li mhumiex naturali fosthom li friżar tal-embrjuni. Vantaġġ li għandu il-plus li għandu dil-liġi huwa li jelimina affarijiet li huma mhumiex bħal natura, pereżempju l-friżar tal-embrjuni. Fejn inti meta inti dawn l-embrjuni jiġu defrosted biex jitpoġġew fil-ġuf sewwa, xi 35% minnhom daw imutu bil-fors. Ġifieri dik tajba li ħadd telimina dal-proċess. Iktar minn hekk Vincenti fakkar illi biex issir ġenitur irid ikollok attitudni ta' responsabbiltà. Huwa importanti li dejjem il-liġi tipprova limitata kif inhi timita l-itqala fin-natura stess. U n-nies iridu jifhmu wkoll li jkollok tifel jew tifla mhuwiex dritt. Anzi, huwa obbligu u li jirrikjedi ħafna responsabilità. Dan l-istazzjon tkellem ukoll ma' Mirjam Xiberras, il-kap tal-grupp ta' professjonisti kontra l-friżar tal-embrjuni. Mal-ewwel daqqatajn ovvjament irridu nistudjaw ħafna iktar fid-dettall u anke forsi nagħmlu xi sottomissjonijiet. Tidher li hija liġi pożittiva ħafna. Il-fatt anka li l-isemu jipproteġi l-embrjon u l-enfasi qiegħda fuq id-dritt tal-ħajja, dik hija xi ħaġa li aħna bħala professjonisti kontra l-friżar tal-embrjo dejjem ħdimna ħafna u insistejna ħafna liha. Xiberras spjegat kif din il-liġi tfasslet biss wara perjodu ta' konsultazzjoni anke bis-sem tal-grupp fil-Kumitat dwar l-Affarijiet Soċjali tal-Parlament. Hi qalet li biex din il-proċedura ma twassalx għall-friżar tal-embrjuni se tkun tiswa iktar, iżda dan huwa neċessarju biex il-ħajja umana tkun protetta. Iktar minn hekk Xiberras sostniet li permezz ta' din il-liġi il-qafas legali ta' pajjiżna fl-aħħar għandu definizzjoni propja tal-embrjon. Għall-ewwel darba għandna issa definizzjoni ta' x'inhu huwa embryo. Ma kenniex fil-liġi Maltija eżattament definizzjoni tal-embryo. Din hija kreatura umana kif konna aħna fil-bidunet u għalhekk għandha tkun protetta. Gabriel Ellul, Net News.